Taraw, intom saqattant bdejna din l-iskela wkoll b'numru ta' kantanti, illum għandna Kelsey Bellante, grazzi tal-qiegħda magħna. Żagħżugħa wkoll u x'hekk kien pjaċir naraw nies żgħażagħ li qegħdin jidħlu f'din id-dinja tal-kanzunetta Maltija. Naf li inti għandek xi kanzunetta ġdida wkoll li ħankun naraw il-video tagħha x'hekk. Iva. X'dajdi naftit fuqha. Id-diska dak kif ħarġet ftit ilu jisimha Take You Home, hija kanzunetta oriġinali bl-Ingliż. Hija kanzunetta li ħdimt ma' Ricky li Xikluna u mat-tim tiegħu. Il-kanzunetta hija fuq id-divertiment, fuq il-partying, il-ħbieb, il-bass tas-sajf ngħidulu aħna. Ma' parti hekk ukoll hija daqsxejn fuq l-imħabba. Imma mħabba f'mod ta' divertiment ukoll. Aħriġna music video ukoll li għad mal-ħbieb ukoll ħadna pjaċir nagħmluh ukoll. Il-bass tas-sajf għal nies ta' tiegħek, il-bass tas-sajf tiegħi kien taħt lejsi fuq xisufan għal-kwit kien bista jkun maħdeq imma intom naturalment ir-realtà tagħkom x'inhi u naraw daqsxejn klip ukoll minn din il-kanzunetta li jisimha Take Me Home. Take You Home. Take You Home. You reacted to my question. You said that me and you were not connecting. You told me that you really had to go. Yeah, you had to hit the road. Why don't you take my keys, run through the lobby, meet me upstairs like a private party. Anything to make you feel at home. Mi casa es tu casa, papi. Come inside, relax. Nobody needs to know. Can I take you
bla dubju karattru ferri, karattru żagħżugħ, ġifieri nimmaġna u nista' nimmaġna il-popolarità ta' mużika bħal din, speċjalment f'ambjent li wieħed ikun. Hija tip ta' kanzunetta li spiċċa issa li sospiċċa s-sajf tajt uf xi dwejja spiċċa s-sajf xi tisma'. Għax hija sajfija, għandek dan il-ritmu tagħha. Inti ħadsem f'numru kellek isek waqfa qasira mbagħad. Eżatt. Ġeddejt anke tħossem festivals bħal mużika, mużika l-għanja tal-poplu illi mhumiex l-istess stil. Le, kompletament differenti. Fimnina meta bdejt il-karriera tiegħi bdejt inkanta Bellit li hija iktar bħal kanzunetta li ħadsem fl-għanja tal-poplu. Mużika meta wasalt sa' semifinali bil-kanzunetta Nistennik, provajna nagħmlu xi ħaġa differenti, provajna nerġgħu nġibu l-Bellit imma ntuħ mill-fil kurrenti, ġifieri intuha daqsxejn ta' iktar pop feel. Daħalt ukoll daqsxejn rap fiha, naqa' iktar rap flowy, iktar mill-rap maġġel. U mbagħad kont ħadsem fl-għanja tal-poplu xtaqt nerġa' nagħmel Bellit propja kif kont inkanta fil-bidu. Huwa feeling vera sabiħ meta rġajt kantajt Bellit. Il-kanzunetta kienet ukoll kien fiha ħafna emozzjoni, so il-kanzunetta ħarġet ħafna kif xtaqt jiena. Bħala ġeneru li ma l-iktar li jirrappreżentak? Naħseb l-iktar li jirrappreżenta lili bħala artista huwa il-pop u R&B. Però xi kultant li nerġgħu nfakkar li l-nifsi li għadni kapaċi nagħmel il-Bellit. First love, le, jesu, eżatt. Ibalit naħseb xi ftit jew dejjem tolqot il-ħafna nies. Għax kemm żgħażagħ u kemm nies forsi ta' ftit ikbar, nidentifikaw ftit iktar malajr ma' timbru tagħha hawnhekk qed naraw li huwa timbru żagħżugħ, mhux qed naqblu ma toġobx nies xjuħħali, imma jiġifieri t-timbru huwa partikolari iktar. Issa naf li inti wkoll il-ġimgħa għandek stedina. Għandi event ġejja ħankun qiegħda special guest ġo Miss and Mr. Supernatural, Iva, fejn ħankun qegħdin kanta Take You Home. All right. So se tkun l-ewwel darba li se nkun qed nipperform jaħħa live quddiem in-nies. Tajjeb. Hemm se nkun qed inkanta wkoll kanzunetti oħrajn. Tajjeb wis, allura min irid jarak u jsegwik dak huwa l-iktar mument issa viċin. Wara għandek xi pjanijiet oħra jew? Wara għandi daqsxejn affarijiet ġejjin, għandi iktar releases ġejjin, għandi affarijiet ġodda wkoll. ħanerġa' nipprova l-mużika wkoll. U jaf ukoll forsi iktar affarijiet il-qudiem għaliex sa ma ngħid xejn. ċertu affarijiet, imma żgur illi bdiet tisegwik dal-weekend Miss u Mr. Supranational, skużani, Miss and Mr. Supranational biex inkun ċert għax probabbilment biraġun hemm min jista' jgħid li rasi. Imma nistgħu naraw kull segwu kemm naraw ukoll kanza ta' Take You Home. Grazzi ħafna, Kelsey nawgrawlek ħafna. Intu pjaċir huwa jekk tkun fil-qudiem iżomm nafti tal-ġurnata. Mela. Ġurnati b'dak kollu li qed jiġri fil-karriera tiegħek aqbad. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna kont magħna, ħanieħdu waqfa qasira nkunu magħkom eżatt wara.